Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. X'temp xemxi hawn fir-razzett illum? Qed ifakkarni f'dawk il-ġranet xemxin tas-sajf. Ġeneralment, temp xemxi jibda malli jiftaħ l-istaġun tar-rebbija u jibda jisħon ftit ftit. Fis-sajf, is-sħana tkun fl-aqwa tagħha u jiena tassew nkun kuntenta. Għax għalkemm l-istaġuni kollha nħobbhom, però jkolli ngħid li s-sajf huwa l-iktar staġun favorit tiegħi. Fis-sajf, ma jkollux għalfejn nilbes ħwejjeġ ħoxnin, flokk ħafif u xorts ikunu biżżejjed. U bagħad imur ħdejn il-baħar u nikol xi ġilat tajjeb, sakemm ma jilħaqx idubli għax nintilef naqra xi ktieb. Ejja nilagħbu logħba. Se nurikom żewġ stampi u tridu tgħiduli x'hemm differenti bejniethom. Araw l-ewwel set stampi. X'hemm differenti bejn l-istampa tal-lemin u l-istampa tax-xelluk? Aħsbu ftit. Bravi! Fl-istampa tal-lemin, tetu libes beretta fuq rasu, fil-waqt li fl-istampa tax-xelluk m'għandux beretta. Tridu x'namlu oħra. Ara, għandna lil Nunu ħdejn il-baħar issa. Ejduli ftit, x'hemm differenti bejn l-istampa tax-xelluk u dik tal-lemin? Proset tassew! Fl-istampa tax-xelluk Nunu għandu tazza b'xarba friska, fil-waqt li fl-istampa tal-lemin Nunu għandu idu vojta. Fis-sajf il-koll immorru l-baħar, tetu jaqbis u tajġ kemm jiftaħar. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Passiġġata ħlif meta tagħmel mal-tempata. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Ix-xitwa fil-għodu jħossu l-part ma l-iskola ma jridux jaslu tard. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Fir-rebbija jkun sabiħ razzett, Żiżi u sħaba jmorru sal-busket. Xemx, xita sħana u ksieħ, kull staġun dak li jkun fih. Kontu tafu li Malta hija tassew popolari għat-temp sabiħ u xemxi? Ekku, it-turisti iħobbu jżuru l-Malta għax jieħdu gost ħafna bit-temp sabiħ tagħna, illi mhux dejjem ikollhom f'pajjiżhom. Meta jkun temp xemxi, tkun ġurnata tassew perfetta biex tmur xi mixja fil-kampanja jew tmur ħdejn il-baħar. Mbagħad fis-sajf, meta x-xemx tkun veru sħuna, xi għawma tkun tassew ideali. Hawn min jippreferi jmur jom f'xi bajja kollha ramel u hawn min jippreferi jmur fil-blat. Fis-sajf, il-bajjiet ikun mimlija bin-nies taħt l-umbrerel u tfal jiġru, jilagħbu u jibnu kastelli tar-ramel. Meta jkun temp xemxi, hemm min jaħtaf l-okkażjoni biex imur igawdi n-natura u saħansitra jiġi inspirat biex ipinġi jew ipitter xi xenarji mill-isbaħ. Bħal din il-pittura. Araw xi ġmiel. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħu għandna imma llum ser ngħidu ċaw.